Kollox jindika li se jkun Jean Pierre Debono li jċedi s-siġġu sabiex Adrian Delia jidħol fil-parlament. Debono għal dan ma' The Malt Independent b'din li hija l-unika soluzzjoni possibbli għal kap tal-Partit Nazzjonalista wara li ħadd minn dawk li telgħu bil-by-election ma riedu jċedulu. Fl-ħariem Delia esplora l-possibilità li jċedilu Frederick Party, iżda miegħu ma wasalx lanqas u xi kandidati tal-Partit Nazzjonalista minn Għawdex iddikjaraw li kieku seħħek kienu jikkontestaw il-by-election u jekk jirpu iżommu s-siġġu. Lanqas Norman Vella ma ta' garanzija li ma jieħux is-siġġu jekk iċedi Herman Schiavone mill-5 distrett. It-trattativi ta' Adrian Delia fl-aħħar jiem urew li ma kellux pjan ta' kif se jidħol il-Parlament jekk elett kap. Iżda kif żvelat il-gazzetta Kullħadd ġimgħat ilu, Jean Pierre Debono kien l-unika soluzzjoni. Jean Pierre Debono qed jgħid li mhux se jingħata xejn, però kulħadd jaf li fl-aħħar jiem kienu offruti saħansitra impjiegi lil deputati imħeġġa jċedu s-siġġu. Intant, dan id-dil ta' Jean Pierre Debono intlaħaq f'mument fejn qiegħed taħt pressjoni minħabba falsifikar ta' firem bħala parti mill-proċess elettorali għall-ħatra ta' kap. Il-gazzetta Kullħadd irrapportat kif nies qrib il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed jaħdmu biex ħadd minn dawk li Jean Pierre Debono firma f'isimhom mingħajr ma jafu ma jmur jagħmel rapport lill-Pulizija għax dan ikun ifisser li Jean Pierre Debono jispiċċa l-qorti fi proċess ta' ġustizzja. Naturalment, hemm min jixtieq li dan ir-rapport isir, iżda nies qrib il-kap qed jgħidu lil dawk involuti li l-inkwiet l-għandhom x'jambu huma u lanqas il-kap tal-partit jekk iridu li l-partit jingħaqad għalli ġej. Kien rapport intern tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista żvelat mill-Malta Today li kixef li Jean Pierre Debono falsifika firem tat-tesserati fi prokuri folot. Dan sar sabiex ikun jista' jiġbor id-dokumenti tal-vot tagħhom hu. Debono nqabad meta tesserat mar id-dar ċentrali biex jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu u skopra li Debono kien preżenta prokura firmata biex ikun jista' jiġbor il-vot f'ismu. Meta ra l-prokura it-tesserat sostna li dik ma kienitx il-firma tiegħu. Wara investigazzjoni mmexxija mill-Kummissjoni Elettorali instab li Debono kien ippreżenta 8 prokuri oħra f'ismu. Waħda mill-konklużjonijiet tar-rapport iddeplorat l-azzjonijiet ta' Debono hekk kif fl-ebda mument ma tkellem mal-Kummissjoni Elettorali u li kieku ma nqalax l-imsemmi inċident din il-ħadma minn uffiċjal qoli tal-partit kienet se tinżamm mistura. Il-Kummissjoni Elettorali għalqet billi kkundannat lil Debono talli uża prattiċi li jmorru kontra proċeduri stabiliti mill-Kummissjoni u talli falsifika firem biex jinġabru dokumenti tal-vot bi prattiċi elettorali illeċiti. Sansitra s-sibt fi Times of Malta ntqal li l-każ mhux magħluq u fil-laqgħa li jmiss tal-Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista se jkunu diskussi passi dixxiplinarji. Xi ħaġa li konfermaw il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u s-Segretarju Ġenerali Rosette Take. Ikkonfermaw li l-każ issa tressaq quddiem il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista biex tittieħed azzjoni dixxiplinarja kontra Debono.